Inqas minn 24 siegħa wara l-konferenza tal-aħbarijiet biex ħabbar il-mod li bih ser jibda jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija, il-Prim Ministru Robert Abela jidher li mhux ċert jekk il-proposta tiegħu hix konformi mal-Kummissjoni Venezja. Jekk il-metodu, jien nemmen il-metodu huwa kompletament konformi ma' dak li tgħid il-Venice Commission, jekk il-Venice Commission tgħid il-lile, wieħed jara f'dak il-mument. Dan wara li tlieta sirna nafu li se jkun il-Prim Ministru nnifsu li jażel il-Kummissarju ġdid tal-Pulizija wara li ssir sejħa pubblika. Minkejja li l-Prim Ministru minn kliemu der mhux ċert mill-proposta tal-Gvern, il-Ministru Bonnici kontra dak li qal Robert Abela għalilna li jinsab ċert li kollox hu konformi mal-Kummissjoni Venezja. Dan it-tibdil huwa in line mal-Kummissjoni ta' Venezja u aħjar. Il-proċess se jibda b'sejħa pubblika, jiġifieri mhux se tkun sejħa interna fil-Korp tal-Pulizija minn fost il-kandidati interessati dawn se jitniżlu għal tnejn. Imbagħad ikun il-Prim Ministru nnifsu li jażel l-aħjar persuna skont hu biex jieħu f'idejh il-Korp tal-Pulizija. Finalment dan l-isem imur quddiem il-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi fejn il-Gvern għandu maġġoranza. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħarġet bi proposta li minflok jażel il-Prim Ministru ikun il-Parlament li b'maġġoranza ta' 2/3 jażel il-Kummissarju, proposta li magħha kien qabel anke d-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Il-Kummissarju tal-Pulizija għandu ikun maħtur bil-qbil ta' 2/3 tal-membri tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Kien għalhekk li staqsejna l Robert Abela jekk hux lest imur quddiem il-Kummissjoni Venezja bil-proposti tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni biex tkun il-Kummissjoni nnifisha li tażel l-aqwa proposta mit-tnejn. Iż-żewġ proposti ma jgħixux flimkien. Il-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq għal diversi xhur li wasal iż-żmien fejn il-ħatra u t-tneħħija ta' Kummissarju tal-Pulizija għandhom jibdew isiru bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Kamra tad-Deputati, tant li din il-ġimgħa tressaq anke abbozz ta' liġi dwar dan. Madankollu, il-Prim Ministru jidher li jrid iżomm l-għażla tal-ora kariga fil-Korp tal-Pulizija f'idejh mingħajr lanqas biss ikkonsulta mal-Oppożizzjoni jew mas-soċjetà ċivili.